Eżiz ħuti fi Kristu. Ġesù ma jafx jisfidana biex inkunu bnedmin aħjar. Insara aħjar. Dejjem ħobb ipporġi xi challenge quddiemna l-mulej. Tafux għalinna darba minnhom għalinna jekk ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-Kittieba u l-Farizej ma titlux fis-saltna tas-smewwiet. Mhux biss jgħidilna li l-ħajja tagħna titkun aħjar, imma titkun ħafna aħjar. Mela qed jgħidlu qed jgħidlek tikkuntentax ruħek kif int. Tikkuntentax ruħek bil-ftit. Ma jridniex intiru fil-baxx bħad-dubbien u bħan-nemus. Iridna ntiru fil-għoli bħal-lajkli. Alla tagħna u għalla li jissorprendik. Għax dak li huwa jgħid ma jkunx qalu qabel. Għax qatt ma tista' tobsor biss se toħroġ fimħabtu għalina l-bnedmin. Għax jagħmel lilu nnifsu żgħir u lill-bniedem jagħmlu kbir. Għax is-seta' tiegħu jagħti l-aqwa xhieda tagħha billi jaħfer u jħen. Għax il-ħwejjeġ kbar tiegħu ma ċkejknin jagħmilhom u bihom iwettaqhom. Intenni għalhekk il-kliem ta' Ġesù ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-Kittieba u l-Farizej ma titlux fis-saltna tas-smewwiet. Mhux biss jgħidilna li l-ħajja tagħna titkun aħjar, ma titkun ħafna aħjar. Iddeċidi llum se tagħmel aħjar. Se taqdi aktar. Se taħfer aktar. Se tħobb aktar. Se tkun aktar pożittiv u aktar grat. Il-mulej iberikom.